F'Settembru Malta kellha t-tielet l-ogħla tkabbir fil-beħ mill-ħwienet minn fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Tinnota dan stqarrija tal-Eurostat li turi kif il-livell ta' beħ f'Settembru kien 4.3% ogħla minn dak reġistrat fl-istess xahar is-sena ta' qabel. Dan jindika li f'Malta l-konsum privat li diġà kiber sew fl-ewwel nofs tal-2015 kompla jaċċelera anke fit-tielet kwart tas-sena. Pajjiżna issa ilu 11-il xahar konsekuttiv ikollu titjib ferm aħjar mill-medja Ewropea f'dan il-qasam. L-andament tajjeb fil-kummerċ intern qed ikun kumplimentat b'żidiet fil-produzzjoni industrijali li jantiża l-aktar għall-esportazzjoni. Stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi kif f'Settembru il-produzzjoni industrijali kienet 3.5% ogħla mill-ammont osservat sena ilu. Dan it-tkabbir fil-produzzjoni industrijali kien rifless fl-istħarriġ li l-Kummissjoni Ewropea tagħmel kull xahar fost l-azzjendi industrijali f'pajjiżna. Dawn kienu rrappurtaw li l-qagħda tagħhom hija tajba u li se jżidu l-ħaddiema fix-xhur li ġejjin.